Jiena mistoqsija li naraħħa ma tagħmilx sens meta tkun bl-uniformi qed taħdem x'imkien u jitlu jgħidulek taħdem hawnhi. Le, bl-uniformi. Le, qiegħda bl-uniformi. Ħanajdlek tnejn. Waħda imma għax tiġra lilna għax nagħmlu shows u l-oħra eżempju tkun kollok dem. Weġġajt. Jgħidlek eżempju ġiliet jew weġġaj le tajt moħħi biex nieħu pjaċir, taf mhux ovvja li weġġajt ikketta li farret. U nkella jiġi xi ħadd jgħidlek tiddubbali żewġ biljetti għax-show tiegħek. Mhux tiddubbali tiġi. Tihom Jew minn fejn il-biljett. Taf kif tista' tfottihom jekk jgħidulek hekk. Għidulhom issa nsaqsilek ħi, ħalli fejdi. Sa nibatlek il-link. Jiena sirt nibatilhom il-link. Min fejn taqta' l-biljetti? Iba nibatilhom il-link. Mbagħad ġieri bikun hemm ma jkunx jaf veru, Le ma rari imma ta' Insa. Wara li jkun saqsik l-ewwel darba show ta' qabel ikun jaf. Kemm inti tiżżomm track record biex tara jekk ġenwini jew le. Jiena mela ara ħan ġirkom blezat, kun qiegħed fil-queue għat-toilet. Eżempju x'qiegħed xi klabb jew hekk. U bl-istess intenzjoni biex iqabżuk għax għalhekk jagħmluha tajjeb jgħidlek, "Hey, intom għat-toilet? Le, ġejna hawn." Għaddejjaqt fir-rassa. Mela hemm klabb għaddej. Tajba. Imma le hawn ġejna. Nieħdu gost. Le għadna. Le, qed inqabżu jew nalternaw. U hemm oħra. Jgħat minna tissues. Hemm oħra wkoll eżempju, tkun qegħdin klikka u niġi naqra tard. U ngħid u tajduli wasalt. Le wasalt. Mhux ovvja li wasalt jekk qiegħda. Imma dik kapaċi qed jgħidulek għax kont tard wkoll. Flok jibbatuk. Ma le l-ġili jgħidulek. Mela qara ġej. Ara wasalt. Isma l-attitudni, ma di għal-meta tkun ta' ara, wasalt. Jew tkun mal-art u jgħidulek waqajt, le nżilt naqfel l-azz ta' żarbu. Mela.